Nilqakom għal-verżjoni sajfija ta' Knockabout Sicilia. Episodji żgħar fejn b'ħeffa kbira sejrin nesploraw il-kosta Siċiljana. Knockabout Sicilia Express. Su għall-ewwel darba waqt din is-serja televiżiva sejrin nesploraw kompletament bil-mixi biex żgur tkun mawra rilassanti. Sejrin nesploraw iż-żona sabiħa ta' Marina di Ragusa, żona vibranti b'ħafna postijiet interessanti x'tiskopri. Fuq baħar il-Eq Donnumera minn Malta vjaġġajna lejn Marina di Ragusa, destinazzjoni meraviljuża. Ħarba qasira, imma biżżejjed biex niskopri post sabiħ li jaqqat il-kalma tal-baħar mad-divertiment tal-ħajja Mediterranja.